Il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Fenek reġgħet qalet li l-kontijiet raħsu grazzi għall-Partit Nazzjonalista. Iżda mbagħad żiedet li kieku l-Partit Nazzjonalista wiegħed li se jraħħas il-kontijiet qabel l-elezzjoni ġenerali kien ikun qed jagħmel wegħda firħa. Dan id-diskors Fenek qalitu f'intervista fuq The Malta Independent fejn baqgħet titkellem kontra l-impjant tal-gas li issa ngħata l-permessi kollha meħtieġa biex jaħdem. U l-prezzijiet tad-dawl roħsu minħabba l-interconnector. U l-interconnector l-idea ta' min kienet u min binja mhux il-Partit Nazzjonalista. Ġifieri hemm dak l-angolu il-power station għandna bżonna jew le u l-indikazzjoni huma li le. Anke Pier Portelli ma setax ma jistaqsix kif la darba l-kontijiet raħsu bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista għaliex ma kinux imweda qabel l-elezzjoni ġenerali. Parentesi żgħira, il-Partit Nazzjonalista laqqas kien jgħid imma issa jien meta tibda taħdem tal-BWC se nraħsilkom il-kontijiet. Naħseb li tirrikonoxxiha illi kien żball minn naħa tal-Partit Nazzjonalista li dil weda ma milix. Imma għax il-Partit Nazzjonalista naħseb jiena ikun żball jekk jagħmel wedi firħa li ma jafx jekk jistax jagħtuhom jew le. Ta' kulħadd jista' jagħmel il-wedi. Tuħdu l-krettu li traħsu grazzi tagħkom. Imma at the time meta kienet il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, l-interconnector kien pjan u li kien qed jibda jiġi fis-seħħ. Imma it was a question mark. Min hawn il-qudiem Fenek sabita diffiċli tiddefendi l-idea li l-Partit Nazzjonalista seta' jew ried iraħħas il-kontijiet. Tajdu qatt dak iż-żmien li se traħsu l-konti għax in-nies hekk ridu jisimgħu illi se traħsu l-konti għax kien pis fuq. Imma meta jraħħashom il-Labor, tajdu dak grazzi għalina. Għaliex il-perjodi kienu differenti. Mela aħna qegħdin nitkellmu dwar qabel l-elezzjoni. Għal iktar mistoqsijiet Fenek kellha tammetti li l-Partit Nazzjonalista lanqas biss kien jaf jekk u meta kien se jsir l-interconnector, l-istess interconnector li skonti sar mill-Partit Nazzjonalista biex joħsu l-kontijiet. Jekk qabel l-elezzjoni kien hemm dan il-proġett tal-interconnector li kien beda, imma ma kienx hemm timelines, ma kienx jaf il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern dak iż-żmien preċiżament when it was going to come on board.